F'dan il-filmat nixtieq niddiskuti l-essej personali bil-Malti. Dan il-xogħol qed isir fil-kuntest tal-proġett immexxi mill-Università ta' Malta jismu Essays Beyond Borders, kofinanzjament tal-Unjoni Ewropea għal programm Erasmus Plus u mmexxi mill-Professur Mario Aquilina, il-kollega tagħna fid-Dipartiment tal-Ingliż. Dawn il-riflessjonijiet huma meħudin ftit jowis mill-workshops li jien qed nagħmel ma' dawk li jixtiequ jiktbu l-essej personali bil-Malti. Bdew f'Ottubru tal-2024 u komplu matul dik is-sena akkademika u issa fis-sena akademika 2025-2026. Ħanaddi mill-ewwel għal preżentazzjoni fil-qosor ta' l-idea tewlenin li nixtieq nippreżentalkom. L-ewwel nett nixtieq ngħid li l-essej personali bil-Malti huwa fenomenu huwa ġeneru pjuttost reċenti minkejja li l-essej fit-tradizzjoni Ingliża anglosassona speċi għandu storja twila fil-Malti, nafu pereżempju li lejn l-aħħar ta' snin 30 Giuseppe Kuti kienet jikteb dwar il-xewqa tiegħu li nibdew niktbu l-essej bil-Malti fil-kitbiet tiegħu ta' fl-eħen il-Malti. Fil-verità il-format tal-essej personali kif propost minn Mario Aquilina u format li għandu tradizzjoni twila li tmur lura mill-inqas sa' Michel de Montaigne. Dan il-format huwa format li jaqbad ċertu ritmu mal-pubblikazzjoni tal-ġurnal elettroniku online Afrokonfuso, mal-kitbiet ta' Kurt Borch u Marin Shea, u l-pubblikazzjonijiet tagħhom u anki naturalment il-pubblikazzjonijiet ta' bħala kodba ta' Afrokonfuso f'daw l-aħħar sentej. Dan huwa ġeneru li joffri potenzjal kbir għal kitba letterarja bil-Malti. Fil-slide li għandkom qudiemkom jiena ktibt il-kitba tal-essej letterarju dwar x'imkien għaliex daw il-sessjonijiet ta' kitba fiħdan dan il-proġett iffukaw u qed jiffukaw fuq il-kitba ta' post, il-mod kif l-essej personali jista' jesplora, jirrakkonta, jirrifletti fuq post. Hemmhekk meta tlabt lill-diżinjatur tal-Università biex joħolqu li dan il-poster, kont għadni indeċiż dwar l-isem li għandna nagħtu l dat tip ta' essej bil-Malti. Kien hemm mument meta xtaqt insejjaħlu l-essej letterarju, l-essej letterarju personali. Illum il-ġurnata naħseb illi minħabba li ħafna nies jassoċjaw l-essej letterarju mal-essej kritiku dwar il-letteratura, naħseb li terminu li joqgħod li żjed huwa terminu l-essej personali. Anki għaliex jixħat mill-ewwel din l-attenzjoni fuq il-vuċi individwali ta' min ikun qed jikteb. Fuq l-aspett suġġettiv, id-dimensjoni suġġettiva personali ta' dan it-tip ta' essej. Minkejja li fl-essej personali m'hemmx biss id-dimensjoni personali. Waqt il-workshops nistaqsi li dawk li qegħdin jieħdu sem għaliex interessaw ruħhom fl-essej. U waħda mill-riflessjonijiet li toħroġ minn din l-esperjenza tal-kitba tal-essej personali matul dawn l-aħħar sentej ejja nieħdu Mejju tal-2023 u l-bidu ta' Afrokonfuso bħala jisu l-bidu tal-kitba tal-essej personali f'dan il-format bil-Malti. U allura għal daw l-aħħar issa sentej u nofs.
Dan il-format, dan il-ġeneru ta' essej personali kiseb ċertu suċċess għal ħafna interess, ġibet l-attenzjoni ta' nies illi jew ma kienux jiktbu bil-Malti, jew ma kienux jiktbu, jew kienu jiktbu forum oħrajn ta' letteratura, poeziji, novelli, romanzi, u raw il-possibilità illi jew artikli, per eżempju fil-gazzetti, jew f'postijiet oħrajn fil-rivisti, akademiċi. Imma f'dan il-ġeneru tal-esej personali raw potenzjal kbir biex jesprimu ruħhom b'modi differenti u immissu ma' suġġetti illi il-formati l-oħrajn, il-ġeneri l-oħrajn ta' kitba tagħhom ma joffru l biex dik il-possibilità li jesploraw. Naturalment kitba tal-esej personali bil-Malti titlob il-qari ta' essays ta' dan it-tip, kemm lingwi oħrajn kif ukoll bil-Malti. U din l-esperjenza ta' qari naħseb li hija aspett importanti ħafna ta' tħejja tagħna biex nikbu dan it-tip ta' xogħol. U naħseb ukoll li l-esperjenza ta' Afro Konfuso u ta' ktiba bħal Kurt Borch u Marin Shea u oħrajn, hemm numru ta' oħrajn li qed jagħmlu xogħol verament interessanti, turi illi hemm il-ħtieġa ta' żvilupp, jiġifieri li dan huwa lingwaġġ illi jrid jinbela ma' żmien, illi jrid jikber biex ngħidlek ma' żmien. U m'għandniex nissottovalutaw l-importanza tal-ħolqien ta' din it-tradizzjoni, ta' dan il-lingwaġġ, ta' dawn il-lingwaġġi. Naturalment meta toħloq lingwaġġ l-ewwel ħaġa illi jagħmlu l-awturi hija illi jitbedu minnu. Imma jitbedu minnu għax ikun stabbilit, għax bil-mod il-mod qed tinbeda tradizzjoni. U allura hemm sfond illi jistgħu jiktbu fuqu biex ngħidlek hemm lingwaġġ jew lingwaġġi li qed jistabbilixxu ruhom. U hemm ukoll metodi li qed jistabbilixxu ruhom għaliex waħda mill-affarijiet li hemm fl-essej personali hija in-nuqqas ta' format fiss, in-nuqqas ta' format riġidu. U allura dik il-libertà li hija liberatorja naħseb li hija importanti ħafna u naħseb li qed tiġbed l-attenzjoni ta' dawn in-nies kollha li qed jibdew jesperimentaw b'din il-forma ta' kitba għax tiġbidhom lejha propju din il-libertà. Naħseb li tagħtihom ħafna possibilitajiet, imma wkoll sa ċertu punt toffrilhom l-isfida li jridu jsibu kif jimxu pereżempju mill-kwotazzjoni ta' xogħol ta' ħaddieħor għal riflessjoni personali, possibilment għal aneddotu personali, u mbagħad lura lejn xi tip ta' analiżi ftit iktar akademika, kritika, possibilment intellettwali. Din il-formola li titlaq minn post, minn moment, minn emozzjoni, minn ġrajja u ma tqiegħx id-destinazzjoni ta' dak il-vjaġġ quddiemek imma tażel li timraħ mingħajr ma jkollok destinazzjoni fissa, mingħajr ma jkollok punt tal-wasla fiss. Dawn huma kollha mhux biss esperjenzi ta' kitba u ta' kreattività, ma anki lingwaġġi, anki formati, anki metodi ta' kitba li aħna rridu kollettivament nitrawmu fihom. U individwalment insibu il-metodi tagħna, it-toroq tagħna, il-modijiet tagħna li jidrinna li jistgħu wasluna biex inwasslu l-esperjenza tagħna bl-iktar mod effettiv. L-esperjenza tagħna kemm bħala bnedmin, kemm bħala parti minn
mhux biss mill-umanità, ma anke mill-ħolqien kollu le, imma anke bħala kittieba li rridu insibu il-frasijiet, il-ritmi u speċjalment il-vuċi. Ġifieri veru, se nikbu fl-ewwel persuna jien. Imma x'tip ta' vuċi se tkun di? Se tkun vuċi b'saħħitha, se tkun vuċi aggressiva, se tkun vuċi konfidenti ħafna, se tkun vuċi fittiexa, se tkun vuċi illi tesponi ruħha għad-djufijiet tagħna li tikxef id-djufijiet individwali tagħna. X'tip ta' vuċi se tkun? Se tkun vuċi li tkellem li xi ħadd partikolari? Dawn kollha possibilitajiet. U x'nixtiequ nagħmlu bl-esej? Naħseb di mistoqsija oħra importanti, x'naħsbu li tista' tagħmel bl-esej, imma anki x'nixtiequ aħna nagħmlu bl-esej. X'inhu l-iskop li nikbu esej u mhux romanz, mhux novella? Kif rajna mill-romanz il-ġdid ta' Karl Kembri, ħlisna mid-deni, l-immaġinazzjoni wkoll hija forma ta' realizmu jew att ta' realizmu, anzi, kultant l-immaġinazzjoni tillibera ir-realizmu għaliex permezz tal-immaġinazzjoni nistgħu nesploraw emozzjonijiet kbar ta' frustrazzjoni, ta' rabja, ta' diqa profonda, ta' niket, illi forsi bit-tekniki stabiliti tal-moviment realista ma jirnexxinniex nesploraw jew ma nħossux li nistgħu nesploraw bl-iktar mod effettiv. Allura f'dan is-sens aħna nafu illi ħdejn letteraturi oħrajn għandna ċerti sfidi. U dawn l-sfidi ġejjin mill-fatti li m'għandniex tradizzjoni twila. Fl-istess ħin naħseb li għandna wkoll opportunitajiet kbar għaliex nistgħu nitalmu mit-tradizzjonijiet ta' letteraturi oħrajn, bl-Ingliż, bil-Franċiż, bil-Taljan, bl-Arbi, bil-Ispanjol, fl-Amerika Latina ngħidu aħna. Nistgħu nitalmu minn dawn l-esperjenzi letterarji u noħolqu it-tradizzjoni tagħna. U naħseb li dan diġà qed jiġri bil-ħafna essays importanti, kuraġġużi li qed jinkitbu. F'din il-preżentazzjoni nixtieq inħares li l-karatteristiċi ewlenin tal-ġeneru. Naturalment din hija preżentazzjoni suġġettiva ħafna, ngħidu aħna hemm ħafna opinjonijiet differenti dwar kemm irid ikun twil. Jew kemm jista' jkun twil l-essej personali, hemm min jgħid li għandu jkun mhux inqas, forsi mhux iżjed mhux wisq iżjed minn 5,000 kelma, hemm min jgħid li jista' jkun ktieb sħiħ, 200 faċċata, hemm min jgħid li għandu jkun iqsar. It-tradizzjoni limitata ma teżisti tal-essej bil-Malti, tal-essej ngħidulu personali bil-Malti ta' qabel Afro-Konfużu, ta' qabel Mejju 2023 hija tradizzjoni ta' essej li normalment ma jaqbiss il-500 jew l-iktar l-1000 kelma. U ħafna drabi daw kienu jkunu jew editorjali fl-leħen il-Malti, jew fil-Malti ngħidu aħna l-kitbiet miġburi madwar il-ħajja ta' faxar kodba ta' ġabriet ta' essays u ta' artikli ta' blisem ta' madwar il-ħajja ta' Giuseppe Collina. Il-kitbiet ngħidu aħna ta' Giuseppe Cassar Policino, meta kien għadu żgħar fil-verità ħafna minnhom miktubin lej is-snin 40 ta' seklu 20. Daw kienu kitbiet li għandhom element ta' tifkiriet, ta' kważi ta' autobiografija, ritratti speċi, sketches mill-modi ta' min ikun qed jikteb, jew riflessjonijiet fuq is-soċjetà, bħal ta' Albert Cassola, riflessjonijiet fuq il-kultura.
anki ta' Casal Policino, riflessjoni fuq il-politika, fuq il-filosofija, daw jiġu iktar tard. U, u nsibuhom miġburin ġabrit differenti li qed tanalizza Jessica Mikallef fil-dottorat tagħha. U mbagħad anki blajnuna tal-intelligenza, tal-programmi ta' intelligenza artificiali li għawek qed nirreferi għalihom bħala ċettax, ġibiti insomma kif għaw jirreferi għalih Michael Spaniel. Daw il-programmi tal-GenAI kif jippreżentaw il-possibilità, il-mod ta' kif tirrakkonta post. Għaliex f'dawn is-sessjonijiet qed nifoka fuq post, jew nitlaq minn post. Mhux post biss, però ovvjament anki l-ġisem, il-preżenza tal-ġisem dak il-post, kif il-post jirreaġixxi, kif il-ġisem jirreaġixxi għal dak il-post. Imma anki ġrajiet li jorbtu l-ġisem ma' post, li markaw, li ħallu l-elma tagħhom kif jgħidu karm fuq post jew fuq ġisem. U l-punt tatlu ftit riflessjonijiet fuq minn fejn jista' jitlaq. Għax jista' jkun il-punt tatlu ta' essej personali. U mbagħad il-qudiem nixtieq nħares lejn ma dan nagħmlu probabbilment filmat ieħor il-kredu tal-indixxiplina qed insejjaħlu jiena ta' Driss Xiques il-kittieb Marokkin, weled Casablanca li jikteb bil-Franċiż fuq l-essentier de l'indisciplin. Aħna normalment nasib bil-Malti ngħidu nuqqas ta' disċiplina, però biex ma tkunx frażi sħiħa ħanuża il-kelma kif jużawha bil-Franċiż u anke bit-Taljan, i-sentieri dell-indisciplina fil-verżjoni bit-Taljan ippubblikata minn Messaġġea. Hemm ukoll naturalment riflessjonijiet ta' Tim Parks fuq l-essays ta' Montaigne. Ħafna nies, mhux kulħadd, ma ħafna nies iqisu lil Montaigne bħala l-fundatur, speċi l-ewwel essejista awtur ta' tip ta' essej li qed nitkellmu fuq u hawnhekk minkejja li l-essays ta' Montaigne mhumiex twal daqs l-essays ta' Omar Inxej jew l-essays ta' Kurt Borch jew l-essays ta' Davinia Hamilton u oħrajn. Imma naħseb li riflessjonijiet fuq jisu l-prinċipji ewlenin ta' Michel de Montaigne kif jinterpretom Tim Parks huma riflessjonijiet importanti għalina għaliex joffrunna anki ftit spunti dwar x'nistgħu nagħmlu aħna bl-essej. Imbagħad hemm xi pariri li sibu online fuq kif tikteb essej personali, hawnhekk qed inħares lejn hawnhekk se nħares lejn sit partikolari ma hemm oħrajn biex nieħu xi ideat minnhom u anke biex nwarrab ideat oħrajn għaliex naturalment online issib minn kollox u mhux kollox ikun jgħod għalina jew mhux kollox ikun jgħod għalija mbagħad kulħadd jara x'jixtieq jagħmel hu. Semmejt diġà l-isfidi jew wħud mill-isfidi tal-kitba tal-essej personali bil-Malti, imma naħseb ukoll li hemm diġà ħafna affarijiet li jistgħu jispirawna, ħafna kitbiet li jispirawna, l-essej personali iktar filosofiku li jikteb Kurt Borch, l-essej personali iktar fil-forma ta' tiftix kulturali, tiftix arkeoloġiku fil-każ ta' Omar Inxej u Burmes, l-essej personali iktar soċjoloġiku, jekk trid kulturali, storiku, politiku, sens wiesa tal-kelma, fil-każ tal-essays tiegħu ta' Omar Inxej fuq l-istorja tal-komunità queer f'Malta u tal-persuni queer f'Malta, persuni gay. Xogħlijiet bħal bil-moħbi fil-bera ġewi tilbes it-tabu jinża dak it-tip ta' xogħol, ma mbagħad anki
l-essej iktar personali, autobiografiku, imma fl-istess jien anki ġeopolitiku, l-istorja ta' Malta, daw il-ħafna saffi li kontinwament jitlu f'xulxin fil-ġabra stupenda ta' essays tiegħu s-sidr, 5 essays li huma rinxej publikom separatament fuq Afrokonfus huma dejjem bil-pjani li dawn huma sensiela ta' essays, katina ta' essays li se jinġabru f'xogħol wieħed u fil-fatt ġew pubblikati f'Novembru tal-2025 bħala ktieb, bħala ktieb wieħed. Tista' tarahom bħala essay wieħed twil, tista' tarahom bħala 5 essays f'sensiela waħda. Aħna normalment il-kitba letterarja u riflessjoni intellettwali nħobbu nifrdu minn xulxin. Issa l-essej personali, u hemmhekk ovvjament nistgħu nżidu l-element suġġettiv, l-element personali, kultant l-element personali ħafna. Dawn l-essej personali jiġbonu flimkien. U hija sfida. Kultant l-essej personali xaqleb iżjed lejn l-autobiografiku, iżjed lejn djarju, iżjed lejn riflessjoni filosofika, politika, soċjali, kulturali. Kultant tispikka il-letterarjetà. Għalhekk l-essej personali jista' jieħu xejriet differenti. Naħseb li waħda mill-iktar affarijiet importanti li u din qed narawha fil-workshops rajnija u qed inkomplu naraw fil-workshop. Naħseb waħda mill-iktar affarijiet importanti li nħarsu lejn il-ġeneru tal-essej personali kif nippruvaw nikdbuh u kif se nipprova nippreżentaw hawnhekk f'dan il-filmat. Li nħarsu lej dan il-ġeneru bħala opportunità, bħala possibilità, bħala ispirazzjoni, imma mhux bħala gaġġa, mhux bħala katina li se torbotna. Imma jekk xejn katina li se toffrinna ħolqa wara l-oħra ta' possibilitajiet. Allura naħseb li l-preokkupazzjoni tagħna aħna nikbu l-essej personali m'għandix kontinwament tkun imma din nista' ndaħħalha di tidħol f'essej personali, ma naħsibx li dik għandha tkun il-preokkupazzjoni tagħna. L-essej personali x'opportunitajiet joffrilna, x'possibilitajiet jissuġġerilna u kif nistgħu nisfidaw lilna nfusna, nixprunaw lilna nfusna biex nużaw il-possibilitajiet li joffrilna l-essej personali, tal-essej personali biex niktbu dak li nixtiequ niktbu aħna. Jew dak li nistgħu niktbu aħna. X'kultant il-ġeneru li jista' jimbuttana biex naraw affarijiet li nistgħu niktbu li nirrealizzaw aħna u niktbu li huma importanti ħafna għalina. F'dan is-sens allura naħseb li l-ġeneru li jista' saħansitra jgħinna biex niskopru li nfusna. U naħseb waħda mill-esperjenzi li nieħdu minn Montaigne u minn kitib oħrajn hija li nibdew niktbu, nafu minn fejn se nibdew, nażlu minn fejn se nibdew, naqbdu l-emozzjoni li rridu nirrakkontaw fil-bidu, il-ġrajja, l-post, l-inċident u l-bqija, l-kulur, ma nafx il-rieħa, l-esperjenza partikolari, t-tifkira, naqbdu dak l-ewwel spunt. Nibdew nikdbu, u mbagħad inħallu l-kitba tmexxina għax naħseb li l-esperjenza li anke qed naraw f'daw il-workshops ta' Essays Beyond Borders ta' Ġisem Ġrajja Post. Qed turina din l-esperjenza li nitilqu minn post, nitilqu minn moment, nitilqu minn ġrajja u kważi bil-forza tal-lingwa, bil-forza tal-letterarjetà immorru
f'postijiet nesploraw emozjonijiet, tifkiriet, ġrajiet li ma bsarniex li konna se nesploraw, imma li nirrealizzaw li xtaqna nesploraw ma konniex konxi. Kważi kważi għandek din l-esperjenza li jintu tiktab l-esej personali, tikxef lilek innifsek, speċi, tirrealizza li dan il-ġeneru għet jgħinek tiskopri sansitra lilek innifsek u dak li hu importanti għalik. Wieħed mill-pariri li ħafna drabi nagħtu meta nitkellmu dwar il-kitba tal-esej personali hija li nevitaw it-ton didattiku, ton pretenzjuż. Għalkemm il-vuċi ta' Montaigne hija vuċi ċara, il-pożizzjoni tiegħu mhijiex kategorika, anzi ħafna drabi jirrifjuta dik il-pożizzjoni kategorika, mhux għax m'għandux pożizzjoni, mhux għax m'għandux idea ta' xi jrid jgħid, mhux għax ma jafx xi jrid jagħmel u ma jafx x'inhi l-pożizzjoni tiegħu, imma mhijiex pożizzjoni fissa, kategorika, u ċertament mhijiex pożizzjoni li fiha jrid qabel xejn jgħallem. Naturalment, aħna u nirrakkuntaw għandna din id-dimensjoni speċi li qed nispjegaw ħaġa, li qed nitkellmu fuq ħaġa li għalina importanti u li nħossu li tista' tkun importanti anke għal ħadd ieħor, imma ma nitilqux, speċi ma nix nitilqu bil-ħsieb li dak li se nagħmlu huwa eżerċizzju essenzjalment li permezzjaw nagħmlu lil ħadd ieħor lil qarrija tagħna. U ċertament mhux eżerċizzju li jidrinna li permezz tiegħu se nuru kemm aħna bravi, insomma. Dik żgur li mhijiex mixtieqa, insomma, fl-esej personali. Il-karatteristiċi ewlenin tal-ġeneru, naturalment il-vuċi personali hija prominenti. Jien. Dak kollu ngħidu l-istudenti ħafna drabi meta jikbu esej argumentattiv, tantx toqgħod titkellem fuq hekk innifsek imma iddiskuti l-argument ħares lejn l-argument minn perspettivi differenti. Dan naturalment nistgħu nagħmluh ukoll fl-esej personali, imma l-iktar ħaġa importanti forsi hija li nesploraw kif inħossuna aħna fuq da suġġett, kif inħossuna aħna fuq dan il-post, kif inħossuna aħna fuq din il-ġrajja, kif inħossuna aħna anki permezz tal-esperjenza ta' ġisimna, ta' sensi tagħna fuq dan is-suġġett, fuq dan il-post, fuq din il-ġrajja. U d-direzzjoni hija fit-tiexa. Hemm tluq, hemm punt ta' tluq imma m'hemmx destinazzjoni, hemm riflessjoni però wkoll. Ġifieri jekk qed niktbu dwar post, ikun sabiħ li nfittxu li nagħmlu riċerka dwar l-istorja ta' dak il-post, x'seħħ dak il-post. Tajjeb li nistaqsu lin-nies li għexu f'dak il-post jew li għexu dak il-post, li jiftakru affarijiet li forsi ma niftakrux aħna. Tajjeb li nanalizzaw dak il-post, nanalizzaw kif inbidel ma' żmien ngħidu aħna. Kif inbidlet it-tifsira tiegħu għal nies differenti dak il-post. Xi jfisser għal nies differenti ma dejjem bil-ħsieb li naraw xi jfisser għalina personali. U nirriflettu fuqna bħala persuni individwali li għandna l-esperjenza partikolari tagħna fuq dal-post jew fuq din ġrajja. U allura fit-test fil-kitba tal-esej personali sikwit ikun hemm kwotazzjonijiet Michel de Montaigne mimli bihom pratikament kull paġna li tqalleb se ssib kwotazzjoni ġieli tnejn mill-kitbiet tar-Rumani, mill-kitbiet klassiċi tar-Rumani. Hemm referenzi kontinwi fl-esejs ta' ħafna nies għal kitbiet ta' ħaddieħor, għal mużika, għal films. Naraw ħafna di pereżempju fil-kitbiet ta' Laurent Vella jew ta'
jew ta' Joseph Gatt, per eżempju, ta' Joe Gatt, l-edituri imma anki l-kontributuri ta' Afro Konfuso. F'ħafna drabi fl-essej personali hemm ukoll ir-rakkont ta' ġrajiet, ir-rakkont ta' esperjenzi. Ngħidu aħna s-sidr jibda bil-rakkont pratikament ġurnalistiku ta' splużjoni li kienet seħħet mal-bini ta' bomba, insomma, li kienet qiegħdet mal-faċċata tal-uffiċċju tal-Libyan Arab Airlines f'Malta. U il-punt ta' tluq huwa dak u għandek pratikament qisu kważi għandek rakkont polizjesk, ċertament rakkont ġurnalistiku hemmhekk. Kelma interessanti hija din il-kelma li sekwiet nassoċjaw mal-essej personali li hija diżorjentament, speċi l-essej personali jilqa dan id-diżorjentament li ma nafux eżattament fejn sejrin, li qed nippruvaw niskopru toroq differenti, li nippruvaw nesploraw interpretazzjonijiet differenti ta' dak li qed inħossu ġofina, dak li qed inġarbu bħala persuni li qed jaraw pereżempju post jinbidel qudiemna. Jew ġrajja li qed tiġi interpretata minn nies differenti b'modi differenti. Jista' jkun hemm ukoll dialogi, letteralment karattri nies li jissemmew fl-essej personali li jkellmu li xulxin, jew li jkellmu lilna li qed nirrakkontaw fl-ewwel persuna. Narawha din fil-kitbiet tal-essays fl-essays ta' Afro Konfuso. U f'dan is-sens jista' jkun hemm naturalment jista' jkun hemm dialogi, ġifieri diskors dirett bejn karattri bejn persuni differenti. U f'dan is-sens allura għandek il-possibilità li tinkludi vuċijiet oħrajn, mhux biss il-vuċi tal-jien, imma anke l-vuċi ta' nies oħrajn. Sfida kbira u opportunità kbira hija il-konfini tal-essej personali ma' forum oħrajn ta' kitba u mhux biss kitba letterarja, mela ċertament il-konfini bej l-essej personali u n-novella. U wieħed mill-iktar eżempji naħseb ċari ta' dan huwa l-eżempju tal-novella, tal-kitba, tal-essej ta' George Orwell li jismu Shooting an Elephant jew Hanging. Shooting an Elephant jista' faċilment naħseb jgħaddi bħala novella. Novella miktuba fl-ewwel persuna, u naturalment il-letteratura għandha tesplora ħafna, tuża ħafna l-vuċi fl-ewwel persuna, il-rakkont, il-narrazzjoni fl-ewwel persuna. Shooting an Elephant setat faċilment kienet hekk. Imma Shooting an Elephant kważi huwa wkoll rakkont fi djarju, speċi għandek din l-idea li xi ħadd qed jirrakkonta, jew memwar xi ħadd qed jirrakkonta ġrajja li ġratlu meta kien uffiċjal tal-Imperu Ingliż f'Burma jew Myanmar. U qed jirrakkonta din l-esperjenza li fixklitu, li qalbitu, li ġelitu jirrifletti ħafna fuq il-post tiegħu mhux biss bħala bniedem, imma anke bħala bniedem li qed jaqdi funzjoni, kważi bniedem li sar funzjoni. U l-pressjonijiet differenti, interni, esterni, li jrid iħabbat wiċċu magħhom, u anki il-kompassjoni li jħoss lejn dan l-annimal li minħabba l-pressjoni li jġarrab, li jħoss li għandu fuq jispiċċa jgħod. Ma l-essej personali joqrob ukoll lejn l-artiklu analitiku. Għax, per eżempju, tip ta' artikli li kiteb Ġwan Mamo fil-gazzetti u fil-rivisti, ma l-iktar fil-gazzetti, u li ġapretom u studjatom Jessica Migallef fit-teżi tal-masters tagħha.
joqrob anki l-esej personali lejn l-istudju akademiku, ġifri meta taqra Burmez ta' għarin xej, kważi kważi għandek analiżi arkeoloġika ta' dan is-sit, mitluf ta' dan is-sit, mitluf, mirdum u mitluf, ta' Burmez illi jitkellem fuq. Joqrob ħafna lejn, jista' joqrob ħafna lejn l-esej filosofiku l-essej personali u dan nħossu fl-essej ta' Kurt Borch jista' joqrob lejn l-essej politiku. Per eżempju, bħal ta' Arundhati Roy li qed tirrakkonta The End of Imagination jidher li qed jirrakkonta dak l-eżej l-ewwel esperiment l-ewwel esplużjoni sperimentali tal-bomba nukleari minnaħa tal-Indja u reazzjonijiet mbagħad personali tagħha, taħbib tagħha għal dan il-moment, għal dan l-episodju, għal dan il-moment storiku, għal din xtaqbad tajdu avveniment storiku. Jisu traġiku u nifmu perfettament għaliex tqisu hekk. Toqrob anki il-kitba tal-essej personali sta toqrob ukoll lejn l-essej reliġjuż, lejn l-artiklu ta' opinjoni f'gazzetta jew f'rivista, lejn il-memwar, ġifieri hemm elementi verament esejistiċi ngħidu aħna fil-memwar ta' Immanuel Mifsud fl-isem tal-Missieru tal-Iben. Lejn l-autobiografija. Daw kollha naħseb jiena juruna dimensjonijiet differenti, aspetti differenti tal-esej personali. U għalhekk naħseb l-importanti illi il-konfini bejn l-esej personali u dawn il-ġeneri li jiena niżilt hawnhekk possibilment hemm oħrajn. Narawhom bħala kważi riflessjonijiet fuq il-possibilitajiet, il-potenzjal li għandu l-esej personali, iktar milli bħala straight jacket, speċi ġakketta li torbotna, torbtinna idejna, torbtinna dirajna. L-istil ħafna drabi huwa narrattiv u riflessiv li l-istudjużi segwiti isuhom bħala żewġ kwalitajiet fundamentali tal-esej. Hawnhekk ġbart fl-imkien it-tlet kodba ta' proza ta' Ġoele Gallia, ta' Fra Ġoele. L-ewwel wieħed tħabbaġ xtaqtek, it-tieni wieħed in-nar għandu isem u t-tielet ġo baħar jiskura sadlam. U poġġejthom ħdej xulxin għax Fra Ġoele dawn it-tlet kodba ħoloqhom f'moħħu, sawwarhom f'moħħu bħala triloġija, bħala sensiela. Huma essays tista' tqishom bħala essays, naħseb it-tweġiba tiġi min-noti li taraw hemmhekk fil-naħa ta' fuq fit-tarf ta' fuq ta' kull wieħed minn daw il-kodba. L-ewwel wieħed isejħalu djarju mill-eremitaġġ, l-esperjenza tiegħu ta' 14-il sena jgħix fil-muntanji f'eremitaġġ. It-tieni wieħed huwa noti minn paġna intima. It-tielet wieħed huwa annotazzjonijiet mill-arqa. Jiġifieri hawnhekk stess Fra Ġoele qiegħed jindikanna li dawn it-tliet kodba għandhom elementi differenti, għandhom elementi ta' riflessjoni spirituali, ta' djarju, ta' memwar, ta' riflessjoni filosofiċi, ta' rendikont ta' esperjenzi personali. Hemm ftit minn dawn l-elementi kollha, u forsi għalhekk Mario Aquilino jħobb jinsisti kultant iktar fuq l-esejistiku milli fuq l-esej
għaliex hemm elementi tal-esej, elementi tal-vuċi tal-esej f'kitbiet anki li ma nqisuhomx bħala strettament essays. Dan huwa mod naħseb ta' kif nistgħu nħarsu lejn l-istorja tal-letteratura Maltija, speċi rivalutazzjoni tal-mod kif irrakkontajna l-istorja tal-letteratura tagħna. Dawn il-kitbiet, dawn it-tliet kitbiet li għandna qudiemna naħseb diffiċli ma tqishomx bħala xogħlijiet letterarji wkoll, mhux biss ma letterarji wkoll. Diffiċli ma tarax il-rabta ikolli ngħid intima bejn daw it-tliet kodba li għandna qudiemna u l-kodba ta' poeżija, il-ħafna kodba ta' poeżija li pubblika fuq medda twila ta' snin issa Joe Pigalia jew kif sar jiffirma f'dawn l-aħħar snin Joe Legalia. Jiġifieri il-ġeneru tal-esej personali, dawn il-ġeneri li għandna qudiemna, l-memwar, anki l-autobiografija, xogħlijiet bħal ġen li jżomm nifsikti jew ir-rakkonti ta' tfulija ta' George Peresso, tifel tan-nanna. Daw kollha naħseb jiena jwessaw l-interpretazzjoni tagħna tal-letteratura, tal-letterarjetà bil-Malti u jipproponunna interpretazzjoni ferm iktar inklusiva tal-istorja tal-letteratura tagħna li mhijiex biss poeżiji miktuba stampati, novelli u romanzi, imma iżjed minn hekk u forsi drama, ma ferm iżjed minn hekk. Hawnhekk pereżempju nsemmi il-memwar, naħseb kieku jinseħlu memwar ta' Trevor Zara Stella Jinhu, semmejna diġà fl-isem tal-missier u naturalment it-tlet kodba ta' Joe Legalia. Issa dawn huma ftit riflessjonijiet li ħadd minn ChatGPT probabbilment programmi oħrajn tal-intelligenza artificiali ġenerattiva jipproponodna modelli insomma differenti jew simili. Imma li jistgħu forsi jitqasmu mod ieħor imma m'għandix dubju li jkunu pjuttost simili. Dawn li se taraw hawnhekk daw il-7 punti se jkunu adattament tiegħi tal-modell li proponi li bl-Ingliż ChatGPT. Proponi li ċetta insomma. Mela, naħseb illi essej personali li jfoka fuq il-post, jew li jfoka fuq post, mhux biss fuq post, anke fuq ġrajja u ġisem, ma li jfoka fuq post, naħseb li irid b'xi mod jiddeskrivinna il-post, jiddeskrivinna l-pajsaġġ, u meta ngħid pajsaġġ mhux qed ngħid biss tal-kampanja ma jista' jkun il-pajsaġġ urban. Aħna dominati għal kollox f'Malta tas-seklu 21, fit-telet deċenju tas-seklu 21 aħna dominati għal kollox mill-ispazji urbani, mill-ispazji mibnija. U allura importanti li niddeskrivu daw l-ispazji, niddeskrivu l-bini, n-nies, l-attività li tkun qed isseħħ f'ħinijiet differenti tal-ġurnata, f'momenti differenti, jew anki f'okkażjonijiet speċjali ħafna. Jiġifieri li tispjega li tispjega u tiddeskrivi u tirrakkonta ma nafx pereżempju it-suntier tal-Knisja ta' Bormla, tal-Knisja Parrokjali ta' Bormla, jew il-Knisja Parrokjali ta' Bormla minn ġewwa f'ġurnata normali, il-ħadd filgħodu. Jew waqt il-funeral ta' Domenico Mintoff, mhumiex l-istess ħaġa, le huma deskrizzjonijiet possibilment għal kollox differenti. Il-Knisja ta' Bormla, pereżempju, waqt il-ċelebrazzjonijiet tal-Konċizzjoni ngħidu aħna. Naturalment daw se jkunu fil-virgoletti speċi postijiet differenti u allura jiġu rakkontati dawn il-postijiet differenti li fil-fatt huma l-istess post fiżiku ma li
jiġu trasformati mill-moment, mill-ġrajja, mill-ġisem, mill-preżenza ta' nies differenti. U allura l-atmosfera u l-bordata, x'atmosfera hemm f'dan il-post għal darbohra f'momenti differenti, minn angolaturi differenti. Sewwa, il-bordata li tinħoloq, il-bordata anki f'momenti differenti tal-festa, per eżempju tal-konċezzjoni, biex nagħti eżempju wieħed. Il-post isawwar it-ton jista' jkun tranquill, oppressiv it-ton. Wow, nostalġiku ta' twerwir, sagru, ambigu, eccetera. Dawn kollha possibilitajiet li nistgħu nesploraw aħna u niddiskrivu dal-post aħna u nesploraw il-post. Il-temp emozjonali tal-ambjentazzjoni. L-ambjentazzjoni hija il-mod kif speċi aħna niddiskrivu l-post imma anke l-ambjent kollu kemm hu, l-atmosfera kollha kemm hi, speċjalment dik id-dimensjoni emozjonali tal-atmosfera u tal-post. Il-kuntest storiku u kulturali. Kull post għandu l-istorja tiegħu, għandu l-istorja materjali tiegħu, l-istorja soċjali tiegħu. U hemmhekk nistgħu nesploraw kif gruppi soċjo-ekonomiċi differenti, klassijiet differenti jgħixu dak il-post. Il-lingwa li bija nitkellmu fuq dak il-post. Jew il-lingwi li aħna nassoċjaw ma' dak il-post. Qed niftakar fil-kitba verament sabiħa ta' Fatima ejjem f'afra konfuża dwar bankina. Le bankina f'post f'Malta li ġie urbanizzat ħafna li fih li minnu jgħaddu ġus differenti li qed jgħixu f'dak il-post illum il-ġurnata li jgħixu dak il-post b'mod komuni ma anke b'mod differenti, il-memorja marbuta ma' post. Anke il-poter tal-post fuqna jew tagħna fuq il-post jew ta' individwi fuq il-post. U allura s-simbolizmu u t-tifsir x'jfisser għalina dal-post. Xi rappreżenta, per eżempju, fit-tfulija tagħna, ħafna mill-istudenti fil-livell post-sekondarju kitbu dwar postijiet li għandhom tifsira kbira għalihom bħala tfal li kienu postijiet importanti għalihom fit-tfulithom. Per eżempju, id-dar tan-nanna. Jew ma nafx per eżempju il-festa ta' San Gaetano tal-ħamru imma mejxa ma' nannu. Jew mill-perspettiva tan-nannu, jew minn fuq spallejn in-nannu. Naturalment hemmhekk hemm tifsira emozjonali kbira, tifsira simbolika kbira għal persuna li qed tikteb dwar din l-esperjenza tal-festa. Issa mhix il-festa tal-Bandalori, le biss hija l-festa jew tal-lob tan-nar hija l-festa li tidentifika, mhux tassoċja, tidentifika man-nannu. Għalija dik il-festa hija n-nannu, speċjalment issa li tiċċelebra u wara li n-nannu ma baqax magħha, ma baqax ħaj. Naturalment allura il-post li għandu tifsira minħabba ngħidu aħna minħabba l-familja, minħabba l-biberija, forsi minħabba relazzjonijiet amorużi. Allura relazzjoni wkoll bejn il-karattri l-oħra, n-nies l-oħra li jissemmew fil-rakkont, fil-essej personali u l-post. F'dan il-każ per eżempju n-nannu li jissemma f'dan l-essej sabiħ li diġà pubblikajna fuq Essays Beyond Borders. Il-perspettiva u l-lingwa, l-lingwaġġ, il-mod kif jiġi rakkontat minn nies differenti, il-lingwaġġi, mhux biss il-lingwa fis-sens tal-Malti jew it-Taljan jew it-Tigrinja jew ma nafx jew l-Arbi, is-Sirjan, imma il-lingwaġġi differenti. Ġifieri mod tħares lejn triq u tara dik it-triq bħala il-post li fi żmien il-festa
jiġi mżejjem ċertu mod, jew li fih għalik dak il-post l-attenzjoni ċentrali tmur per eżempju fuq statwa li hemm jew fuq niċċa li hemm jew fuq dar li hemm jew fuq dar per eżempju li sar xi attakk vandalu fuqha. Allura speċi il-post illi jikseb anki possibilment jissarraf iktar mill jikseb, jissarraf lingwa partikolari, f'ton partikolari, f'bordata, vokabolarju partikolari. U l-aħħar riflessjoni fuq kif tirrakkonta post, jiena mek qed ngħid kif tikteb post, sewwa, mek qed nabbuża ftit mill-lingwaġġ. Aħna ma ngħidux kif tikteb post, normalment ngħidu kif tikteb dwar post. Hawnhekk qed ngħidu kif, hawnhekk qed qisni qed ninsisti fuq kif il-post jinbena, jinħoloq, jissawwar permezz tal-lingwa, għalhekk qed nuża din il-frażi speċi mhux korretta fil-virgoletti kif tikteb post. Id-dimensjoni ta' żmien. Il-postijiet li mhumiex statiċi naħseb mill-slides kollha, mill-riflessjonijiet kollha li tawni daw il-programmi tal-GenAI fuq kif tikteb, kif tirrakkonta post, naħseb dik iktar riflessjoni li laqtitni li personali, li l-postijiet mhumiex statiċi. Mhumiex statiċi għax jinbidlu skont min, skont iż-żmien naturalment, jinbidlu skont il-bidliet li jseħħu anki għax it-twaqqih ta' post, il-bini ta' post ieħor. Imma anki minħabba illi kulħadd jgħixu bil-mod individwali partikolari tiegħu. U kif il-mod kif iż-żmien ħalli s-sinjali tiegħu fuq post. U naturalment ukoll kif dak il-post ħalli s-sinjali tiegħu fuqna bħala individwi matul ħajjitna. U allura l-punt ta' tluq jista' jkun hemm ħafna tipi differenti, jista' jkun hemm tipi differenti ta' punt ta' tluq. Il-essej personali jista' jitlaq minn tifkira personali, ta' post, ta' moment, ta' ġrajja, jista' jitlaq minn ritratt. U allura per eżempju ritratt meħud illum, ritratt meħud 50 sen ilu, ritratt meħud 100 sen ilu possibilment. U l-emozzjonijiet, il-riflessjonijiet, l-assoċjazzjonijiet mentali dak ir-ritratti għal fina. Iktar ma nikber iktar nirrifletti fuq l-importanza ta' ritratti. Forsi għax aħna dominati mill-sens tal-vista iktar u iktar illum li għandna il-magna ta' ritratti tiġri magħna l-ħin kollu le fil-mobile tagħna. Imma kull darba li nitlef li xi ħadd għażiż għalija jew xi ħadd li kont naf, nirrifletti fuq jekk għandix ritratt ma' dik il-persuna, mhux biex ikolli ritratt, mhux qisni biex ikolli jien naf xi tip ta' tifkira superfiċjali ta' dik il-persuna, ma bil-maqlub biex bħalli kieku dak ir-ritratt jissiġilla l-relazzjoni ta' bejnietna. Per eżempju, daw l-aħħar snin riflettejt fuq il-fatt li m'għandix ritratt ma' Nicholas Bonello illi kienu li għaddili il-manuskritti ta' romanzi ta' Concetta Brincat. Għandi l-emails ta' Nick, għandi memories biħħafna ta' Nick fid-dar tiegħu, għandi ritratti tal-manuskritt fid-dar tiegħu, ma għandix ritratt ma' Nick, ma għandix ritratt
Ma nafx per eżempju bil-manuskritti fidejna eh, jien dik dej xulxin jew jien u Marja Simjana li traskrivet dawn ir-romanzi u jiddispjaċini li m'għandix dak ir-ritratt għax naħseb illi kien joffri dimensjoni oħra għal-memorja tiegħi. Nirrepeti speċi mhix l-unika ħaġa importanti, nos ħafna l-emails li għandi minn għandu setgħu kienu ittri fil-passat kienu jkunu ittri miktubin bl-idejn huma emails u għandi numru minnu u nożżom ħafna. Imma ir-ritratt kien ikun dimensjoni oħra speċi ta' din il-memorja, ta' din ir-relazzjoni li kelli ma' dal-bniedem ġenerus, ma' dal-bniedem li anki kellu funzjoni importanti fil-kitba mill-ġdid speċi tal-istorja bikrija tal-letteratura tagħna minħabba li għaddinna daw ir-romanzi ta' Kunċetta Brinkat tal-1919 u l-1922. Qed nitkellem fuq di minħabba fuq dan in-nuqqas li nħoss minħabba riflessjoni fuq ir-ritratt. Naħseb li r-ritratti huma importanti, speċjalment fil-kultura tagħna li tant tagħti valur, sinifikat lir-ritratt u li kontinwament trid tiddokumenta kull mument permezz ta' ritratt. Forsi f'dan is-sens ir-ritratt qed jitlef ftit mill-valur tiegħu. Jien naħseb li huwa valur personali, individwali importanti u qatt m'għandna nissottovalutaw dak il-valur emozjonali, dak il-valur sentimentali jekk mhux storiku. Essej personali jista' jitlaq minn rieħa li tfakkrek f'xi ħaġa, minn rieħa li tdejqek, minn rieħa li tirrabjak, minn rieħa li tqabbadlek memorji sbieħ, minn djarju, minn inċident, minn nies, minn karattri, minn test ieħor li tista' titlaq minn kitba ta' xatt ieħor. Minn diżappunt, minn rabja, minn nostalġija, minn fixla, minn assoċjazzjoni mentali tara xi ħaġa li tfakkrek xi ħaġa oħra, ma nafx sinjal ta' ħanut, l-isem ta' ħanut pereżempju, jew karozza li tgħaddi li tfakkrek f'karozza li kellek, li tfakkrek minn fejn xtrajta dik il-karozza, minn tela miegħek f'dik il-karozza, li ma' relazzjonijiet bnejt fil-vjaġġi tiegħek f'dik il-karozza. Naf, pereżempju għandi din memorja sabiħa tiegħi nwassal l-Oliver Friġġieri f'karozza li kelli qabel lej post fej sar il-filmat ta' poezija film tal-poezija ta' waħda mill-poezija ta' Oliver Friġġieri ftakarni f'dil karozza mmur niġbor Oliver minn dar tiegħu il-vjaġġ tagħna vjaġġ bil-karozza tard filgħaxija lej l-ajruport bej żona insomma fit-tarf tal-ajruport in-naħa ta' Ħalsafi. Il-vjaġġ tagħna lura l-Oliver ikellimni dwar dak li kienet seħħ Malta dak iż-żmien kif sikwit kien jagħmel x'irrid ngħid. Irrid ngħid speċi dil-karozza dal-post li fih innifsu mhux importanti, il-karozza ma kienx importanti, imma dak il-moment, dik il-karozza dak il-moment ifakkarni f'relazzjoni ma' ħabib, ma' bniedem li kont nammira, ma' bniedem li qattajt ħafna ħin miegħu. Fil-filmat li imiss, nixtieq nitkellem dwar l-essej ta' Montaigne skont riflessjonijiet speċi ta' Tim Parks, il-romanzier magħruf Tim Parks, fuq l-essays ta' Montaigne. Imma din nagħmilha filmat ieħor
f'din is-sensa l-qasira insomma ta' filmati dwar l-essej personali bil-Malti fil-kuntest tal-proġett Essays Beyond Borders immexxi mill-Università ta' Malta. U bissem ta' numru ta' universitajiet barra minn Malta, l-Università ta' Pisa, ta' Groningen, ta' Gent u l-Aqda tal-Kittieba ta' Sloveni.